Masters, grazzi għall-Europa Tour. Mela, qabel morna l-break saqsejtek domanda, profs. Dwar il-cruise liners, naturalment kien għawda ta' Ruma, li waqfuh. Mela, tajb infemu li meta inti jkun diħel vapur ġa pajjiż, bil-fors bil-liġijiet internazzjonali jridu jiddaħlu il-Maritime Declaration. Issa, jekk ikun hemm xi ħadd marit fuq xi vapur minnhom dawn, hemm obbligu li l-kaptan tal-vapur jinforma. Jinforma lilna għandna l-Port Medical Officer li hemmhekk imbagħad kif jibberti għall-vapur jitla fuq u jara x'inhu dan il-każ. Jekk ikun hemm każ fejn ikun hemm suspett ta' coronavirus jew inkella mart ieħor, hemmhekk jibdew l-investigazzjonijiet. Ħadd ma jitla fuq il-vapur minn nies li jaħdmu l-Freeport jew inkella li jaħdmu fil-Cruise Liner Terminal qabel ma it-tabib tal-port kun jagħti il-free practice biex il-vapur propju kun jista' jidħol. Ġifieri ma ċerti ċemplu il-ħaddiema tal-Freeport wieħed wara l-ieħor. Hemmhekk inti jekk għandek xi vapur bdieħel mart infettiv, aħna nkunu tlajna aħna l-ewwel biex ninvestigaw. Okej. Dot, ċemplet waħda mara ma rridix jidħol onera ma qalt li biex insaqsik. Di Maltija li għandha ħbieb Ċiniżi ġew ukoll minn barra u issa qed tisol u taqta' nifisha u għandha ħajta deni. X'tagħmel? Il-fatt li l-ħbib tagħha ma kellhom xejn, m'għandha għalfejn tagħmel xejn, tkellem it-tabib tagħha minħabba dan l-infezzjoni li għandha hi stess. Hi tittieħed biss jekk minn missejt miegħu jew l-ħbib tiegħu kienu morda huma stess. Alla vora daw ġejjin miċ-Ċina, ġifieri u di għandha għax is-sintomi jixbħu lil jixbħu lill-riħatu l-influenza. Ġejtu għand it-tabib u għand it-tabib tagħha, ma m'hemm ebda definizzjoni li di ħaddet il-coronavirus. Okay. Allura hemm xi mument fejn allura tibqa' d-dar għax tinduna f'xi ħaġa? Jekk inti tkun taf li huma kienu morda tajjeb u ġew minn dak il-postijiet u mbagħad iva iċċempel id-dipartiment u d-dipartiment jieħdu azzjoni minn hemmhekk biex nagħmlu t-testijiet. Jekk ikun hemm bżonn. Okej, ħandaħlu telefonata u tidħol għajdilna. Hello. Hello. Għajdilna, sinjorina. Hello, l-iskola għandna studenti li huma Ċiniżi sewwa. U daw is-sifru spiss tal-iskola qed jiġu bil-maskri maħalqhom u hekk. Jiena jekk nisma' dil-persuna nista' nittieħed. Okej, mela. Tajb nispjegaw li inti l-fatt li jekk inti għandek persuni li huma Ċiniżi li qegħdin hawn Malta ma jfissirx li dawn għandhom il-mart, tajjeb? Għaliex sa issa din is-sitwazzjoni għadha kontejn ġewwa ċ-Ċina u l-ftit każijiet li kien hemm f'pajjiżi oħrajn il-maġġor parti kienu nies li kellhom kuntatt ma' nies morda miċ-Ċina jew inkella kienu marru ċina. Nagħmluha ċara mhux għax tkun Ċiniż. Eżatti. Inti qiegħed għandek dawn il-mikrobi. Inti trid kollok jista' tkun kwalinkwa nazzjonalità, irid ikollok espożizzjoni għal dan il-mikrobu biex inti tieħdu mbagħad timrat. Ġifieri m'hemmx periklu jistgħu jkunu fi klassi ma' tfal oħra Ċiniżi ma jkollhomx problema, Mark. Dr. Barbara, inti kont qed tgħid għadek kemm qed tisserġajt, di tittieħed għax in-nies imissu ħafna ma' xulxin. Jiġifieri n-nies li fil-ħajja tagħhom imissu aktar ma' nies oħrajn għax jiltaqgħu ma' ħafna nies jieħdu ħafna bidejn xulxin, il-politiċi pereżempju ibussuhom in-nies u hekk, il-Papa pereżempju, dak għandhom aktar ċans li jlaqtuha. Żgur, il-riskju dejjem ikbar u għalhekk dak li jkun irid jaħsel ideh ta' spiss jew nkella juża xi alkohol rabb kontinwament bħalma nagħmlu hekk aħna l-isptar, eċetera. Bej pazjenti ieħor nużaw dejjem l-alkohol rabbs. F'dal każ iktar u iktar noqogħdu attenti, nżommu d-distanza ħabba l-qtar u jekk semmissu wieħed lill-ieħor tinsix li jittieħed bit-tiċpis mill-idej għall-idej, meta bniedem ħabide, allura dan jista' wara jien immiswiċċi u hemm narġa' nieħu l-mikrobu. Qed insaqsik għax ħareġ dal filmat tal-Papa fuq l-internet, qed nies qed jippruvaw busulu bidejh u jiġbed idejh lura. Ħanaraħ, mbagħad tgħidli jista' jkun li għax kienet jibża li jieħu xi ħaġa. X'taħseb, Dot? Ir-raġuni għax għamilha u ma nafx, però li tieħu bidej xulxin hija waħda mir-raġunijiet kif jistgħu jiġu trasmessi daw il-viruses għaliex kif semmejt qabel, kif tħanna hawnhekk aħna ħadna bidej xulxin. Kieku jien kont ikkontaminat, inti potenzjalment nista' ngħaddilek il-virus u l-istess kont nagħmel lil Peppi. Fil-fatt il-professur mort noħdilha bidejha u qalt li le. Ma riditx.
Għaliex nafu li l-idejn huma tad-deb. Allora rridu nibżaw għalihom. Aħna ħammissu l-ħin kollu l-uċuħ ta' fejn nkunu qegħdin immissu wiċċna. Allora kull ma jkollna f'idejna ħanadduh lilna nfusna u nadduh lil ħaddieħor. Allora kemm jista' jkun irridu nevitaw il-kuntatt dirett ma' persuni oħra għaliex mhux biss dal-virus imma bħalissa nafu li qegħdin fil-pik ukoll tal-epidemija tal-influenza. Okay. Mela, jista' jkun profs illi ġib pakket minn fuq l-internet ninkwieta li jista' jkun li għandu l-virus fuqu. Aħna bħalma semmejna inti jekk għandek persuna li għandu sintomi ħajjata su jisol, jekk għandek dil-mejda, hemmhekk inti tfajt il-mikrobi fuq dil-mejda kollha. Però dawn il-viruses irridu il-bniedem biex ikun jistgħu jibqgħu jgħixu. Allura mill-informazzjoni u riċerka li saret sissa propju fuq dan il-virus jidher li dan il-virus ma jdumx iktar jgħix barra l-ġisem minn 48 hours. Allura jekk inti immaġina ġej pakkett miċ-Ċina nafu li jdum ġeneralment iktar minn 48 hours. Allura hemmhekk m'hemmx riskju. Nafu li jista' jiġi iktar posta iktar maġla, allora jekk jiġi f'dak il-każ fi żmien inqas minn 24 sija, l-idea hija l-aħjar twaġġiha ġa borża tħalli hemmhekk u mbagħad inti tkun tista' tiftaħha wara ftit ġranet. Tissaporti ma tifskux. Ġbiex imma x'ħin jgħaddi l-ħin imbagħad tista' sara mikrobu ħajmut. Dak qatt ma tista' 48 hours wara ma jibqax ħaj. Bħalma rajna wkoll fil-video, il-virus irid jidħol ġal-ġisem biex u kun jista' jibqa' jgħix u jimmultiplika. U jista' jkun fuq li kelli nixtru. Le, anqas. Bl-istess mod, din ma tittieħedx minn l-ikel li aħna nkunu qegħdin niklu. Jiġifieri għax saqsewilna din nies jistgħu jibqgħu mur jiklu Chinese. Mhuwiex daqshekk healthy, però jistgħu jiklu. Le, għax mhux daqshekk healthy, ma bħala nutrient. Eżatt, bħala Irid ikun ċellola ħajja illi jur biex U biex ikun ċellola ħajja jidħol fil-bniedem. Ekku. Jew annimal. Jew annimal. U dot minħal l-injection tal-influenza? Dakka verd jew? Le, se jipproteġi ruħu kontra l-influenza, ma mhux kontra novel coronavirus. Jiġifieri l-injection tal-influenza ma tipproteġix kontra l-influenza. Ok. Ok, ma nafx għandix telefonati jgħiduli. Hello? Hello, għajdilna? Yes? Hi. Xtaqt nitċekja jena regarding jena persona nuża l-public transport il-basis mod regolari. Xtaqt nitċekja kam aħna sejf ħana qed nusaw il-basis. Waħda mir raġunijiet hija li ċertu ħinijiet tal-ġurnata il-basis ikunu full capacity, ġili anka kważi sal-biba ta' barra, il-bibin kollha magħluqin, tipprova ġili tiftaħ it-twieq tal-basis ikunu magħluqin letteralment biċ-ċafetta li ma tistax tiftaħhom. To top it up, ħafna basis li ġili jena d-dejda suġġeriment ħafna drabi l-public transport ikunu mixawlin heating eċċessiv li letteralment ma tissopportijax. Ma taħsbux li hija iktar id-doza biex ċertu virus u anka influenza normali iktar tinxteret meta aħna nagħmlu daqshekk enfasi biex in-nies jużaw il-public transport u nistgħu forsi nsolvuha b'xi mod għall-inqas f'dal-perjodu li id-drivers kollha ikunu jafu, ikunu aware li għandhom iħallu ventilation fil-basis, like dawk in-nies kollha u ventilation ta' xejn, plus hekk l-air conditioning qed isir tindif normali tal-filters tal-air conditioning meta hemm dawk in-nifsijiet kollha qed jieħdu mill-istess bass. Ok, nirringrazzjawk. Mela, hemm ħafna punti x'nirrispondu ma nagħmelhom malaj. L-ewwel ħaġa li f-fullar mhuwiex tajjeb tkun fejn tkun, mhux bil-fors fil-karozza tal-linja, it-tindif tal-pumi u l-affarijiet. Ma nistax inżomm il-bot. Għax ma nistax inżomm id-distanza li kejjinna qabel, tajjeb. Il-ventilazzjoni hija tajba, però rridu niftakru li da se jittieħed biqtar. Allura da mhux se jidħol fis-sistema tal-air conditioner u jarġa' jinxteret, però tajjeb li jkollok ventilazzjoni. Studi għadhom qed isiru jekk dal-virus jimmultiplikax iktar fis-sħana jew fil-kesħa, ġifieri ma nistgħux ngħidulhom li ma temperatura għandhom iżommu l-karozza tal-linja. Ok. Jekk għandi pezz ninkwieta dot, jekk għandi l-kelb jew l-qattus. Jien għandi pezz. Sewa, jien m'għandix, jista' jlaqqataw. Ara, coronaviruses ikollhom il-pezz, bħalma jkollhom il-bniedem ukoll. In-novel coronaviruses fittixna ħafna mill-istudji jgħidulek li sissa le ma jafux illi qed jinxteret mal-qattus jew il-kelb, tajjeb. Avolja hemm studju wieħed miċ-Ċina fejn qed jgħid li daw potenzjalment jistgħu jieħduhom. Il-maskra, xaw ħafna nies qed imorru jixxu l-maskri. Din il-maskra komuni, sanna naf anke xi maskri oħra, ma l-maskra komuni. Ekku. Mela,
Dan huwa sens komun. Il-maskra komuni jekk ikollha isu dak isu xemma jew isu plastik, it-taqtira se tilqa' minna, tajjeb, però l-virus xorta kapaċi jgħaddi minn ġo fiha, ġri se tkun filter tal-qatra. Però l-virus potenzjalment inti tista' minn nifsijiet jibqa' jgħaddej. Iktar isek qed tipproteġi lill-oħrajn bil-maskra milli lilek. Ukoll. Żgur għax il-qatra se tibqa' mwaħħla hemm u l-virus jista' jgħaddi minn ġo fiha u jidħol fl-imnifsej fiċ-ċelloli tagħna. Ġifieri luti tilbisha mbagħad ma taħsilx idejk. Ma settik daqshekk il-ħasil tal-idej huwa l-iktar ħaġa li se tilqa'. Però mbagħad irridu naraw ix-xenarju wkoll fejn inti għandek fl-isptar, fejn hemmhekk aħna nagħtu il-maskli biex aħna nkun nistgħu nipproteġu l-healthcare workers tagħna li maskli apposta fejn huma qegħdin jikkuraw il-pazjenti u allura hemmhekk qed nipproteġuhom minn dan il-virus u dawk il-maskli, il-visors, l-aprons u l-ingwanti li nagħtu aħna huma dawk skont ma huma rakkomandati mill-Laqda Dinjija tas-Saħħa u propju biex jipproteġu kontra dan il-virus li nafu kif jiġi trasmess. Ok, mela, għandna xi telefonati, ejja ma rajħan jgħidu telefona. Il-telefon mhux jieqaf hekk isibu engaged, ibqgħu għaddejjin, għajdilna. Hello. Għajdilna. Hello, għandi biljetti maqtuħajna għal-festival ġewwa l-Belgium fejn l-attendenza tkun iktar minn 200,000. Ovvjament jiġu mid-dinja kollha, hemmhekk għandi jieħda l-festival x'prekawzjonijiet nistennieħu f'dal każ għax ovvjament ħajkun hemm ir-rasa, ħajkun hemm inqas minn pied, ħassu bħala 6 piedi. Ekku. Il-riskju dejjem se jkun hemm, però nispera li hemm nies li qed iżomm sistema ta' saħħa pubblika bħalma tiżomm minna xarmejn, għaliex jekk hemmhekk allura f'dak il-pajjiż diġà qed jiskrinjaw il daw in-nies, allura riskju se jkun inqas, imma riskju mhuwiex xejn. Ġibu qed tgħidu tworx. Le, assolutament m'iniex ngħidlu, però riskju huwa inqas milli kieku jien qiegħed iżolat b'iktar distanza minn ħaddieħor. Fil-fullar dejjem se jkun hemm f'dawk il-15 li ċellola li l-virus jidħol fiċ-ċellola tal-bniedem. Tista' ma tindunax u xejn. U żgur fil-bidu laqas Jiġifieri jista' jkun ġejjin in-nies qed niċċekkjawhom fl-incubation period, ġifieri. Tindunaw? Mela, inti fl-incubation period jam meta l-tqajt mal-virus ta' kemm jibdew ħirġin is-sintomi li dan jista' jkun bejn ġurnata u jumejn sa 14 il-ġurnata anytime f'dak perjodu jistgħu joħorġu. F'dak iż-żmien inti ma tkunx taf li persuna ma għandu qed iġor il-mikrobus ma jibqgħu. Eżatti. Però aħna jekk aħna għandna nies li ġejjin minn postijiet fejn hemm riskju qegħdin nibqgħu nifollow jew ħalli jaraw jekk għandhomx dawn is-sintomi. U bħal ħafna pajjiżi wkoll qed nitolbuhom li huma jagħmlu self quarantine, jiġifieri joqogħdu d-dar u ma joħorġux għaliex aħna ħassejna li bħalissa mhumiex riskju imma jistgħu jiżviluppaw riskju. Bekk inti żommhom kemm jista' jkun contained. Tajjeb ngħidu wkoll li fil-Belġju bħalissa kif qed nitkellmu bħalissa m'hemmx każijiet fejn hemm dak li ngħidu sustained transmission, ġifieri qed tifrex minn persuna għall-oħra bħalma hemm fiċ-Ċina. Ġifieri bħalissa anke jekk inti qiegħed iktar folla minn ħadd ieħor hemm riski ta' tip ta' infezzjonijiet oħra, però b'dan ma nafux li hemm. Ekku, naturalment, dan billi kun hemm iċ-Ċiniżi miegħu qed jaraw il-ġin. Ma tfissirx li għax-Ċiniż. Jekk m'għandhomx il-virus li qed fi stadju fejn jiġi trasmess lil ħadd ieħor mhux se jgħaddi. Għandna ħafna iżjed domandi, hija qasira malajr, telefonata malajr, imma għajdilna. Hello. Għajdilna. Insemmilkom. Għajdilna malajr. Inkun nafek joġbok. Hekk xi ħadd ikun infettat bil-coronavirus u dan jiġi kurat jfieq. Jista' jerġa' joħda 1 u 2. Jekk xi ħadd jista' jkun immjun għalija u jtija lil ħadd ieħor. Kun kerja. Mela, eżatt, mela, għajdilna. Fuq tal-kerja, l-ewwel biċċa ma stajx nifhimha preċis x'kienet. Mela, l-ewwel ħaġa iva, meta inti bħal viruses l-oħrajn, inti se tifforma dawk l-argrom antibodies is-soldati fid-demm biex huma meta tarġa' tiltaqa' mal-virus darb'oħra almenu sa ċertu perjodu se tkun protett u ma jerġax jaqbdek. Darba taqbdek jiġifieri. Imma biż-żmien imbagħad wara għax dan virus ġdid ta' tridu nistudjaw. Fil-laboratorju nagħmlu serology, ġifieri tista' tara l-ammont ta' is-soldati li jkun hemm. Imma rridu naraw issa meta xi ħadd ikun infettat kemm se jdumu hemm das-soldati tad-demm, se jdumu xhur, se jdumu snin għal ħajtek kollha, dik hija xi ħaġa li qed irridu naraw. L-ewwel biċċa tad-domanda. Huwa importanti ħafna li bbażat fuq dan huwa r-riċerka kollha li għaddejja biex jippruvaw jibnu tilqima. Għaliex aħna meta tkellimna fuq l-influenza għandna l-vantaġġ li għandna tilqima allura nistgħu nikkontrollaw. F'din peress li għadha ġdida għadna ma żviluppajniex it-tilqima. Infatti mikrobu li kien simili tiegħu il-kuġin tiegħu tas-SARS għadna propju ma sibniex it-tilqima propju għalija. Allura hemmhekk għandna inqas x'niġġieldu kontra din il-mardem.
U saddume biex insibu l-vaksin u mid-dera. Ħanifu għal-waqfa qasira għandna ħafna telefonati, n-nies ukoll hawnhekk mis-sar idu jitkellmu u ħafna mistoqsijiet li għandna aħna hawnhekk ukoll.